Mill-bidu tas-sena d-dieħla, il-banek f'pajjiżna mhux se jkunu qed jaċċettaw ċekkijiet ta' inqas minn 20 euro. Dan skont direttivi ġodda maħruġa mill-Bank Ċentrali ta' Malta. L-uffiċjal tal-Bank Ċentrali Ġanella Azzoppardi qalet kif din id-direttiva daħlet fis-seħħ biex jitnaqqas l-abbuż u anke biex aktar nies jużaw alternattivi teknoloġiċi. Lan ta' din id-direttiva hija li tirregola l-użu ta' ċekkijiet biex kemm jista' jkun jitnaqsu l-abbużi li jsiru b'dan it-tip ta' tranzazzjonijiet. Kif qed hemm ħadd tiġi fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar ta' sena d-dieħla 2022 bħala regoli hemm l-iktar waħda li hija importanti hija li ma jistgħux jintużaw ċekkijiet ta' inqas minn 20 euros. Jiġifieri l-banek mhux ħajkunu qed jaċċettaw iktar checks li joħorġu b'ammont inqas minn 20 euro. Ma' din il-miżura hemm ukoll li ċekkijiet ta' aktar minn 5,000 euro jistgħu jiġu ddepożitati biss fil-kont tal-benefiċjarju stess. Barra minn hekk, iċ-ċekkijiet se jkunu jistgħu jissarfu biss lil persuna msemmija fiċ-ċekk. Din id-direttiva qed issir b'kollaborazzjoni sħiħa mal-Assoċjazzjoni Bankiera Maltin. Ovvjament hemm ħafna pagamenti ta' metodi differenti li jistgħu jintużaw li joffru iktar sigurtà u ovvjament konvenjenza għall klijenti l-oħra. U ovvjament aħna qed nippruvaw li nimxu mill-traditional payment methods għal ovvjament iktar metodi siguri u iktar elettroniċi li ovvjament joffru iktar miżuri ġodda u siguri għall klijenti. Min jikser dawn ir-regolamenti jista' jiġi mmultat sa 200 euro.